dak iż-żmien anke l-komunità gay seta' toħroġ. Ġifieri sajr li 90s li tajt inti gay kont tibża. Daqshekk kien hawn ignoranza fil-pajjiż, domna ta' bħala pajjiż biex jaċċettajna dawn l-affarijiet, imma dawn l-events ta' ċans. Il-komunità gay, per eżempju, toħroġ u tuħu pjaċir u titħallat ma' nies oħra u ħadd ma jiskandalizza ruħu. Issa ġifieri fil-komunità tagħkom kienu jsibu l-ken il-gays. Bla dubju. Għax ma kontux judgmental. Naqas xejn. Mhux qed ngħid ma kienx hemm nies li forsi anke huma żgħażagħ ħassew ċertu differenza li isma' paċi ma ssibix di, jew ommi u missieri għalmuni differenti, jew il-mużew għalu li affarijiet differenti milli qed nara, jew l-iskola. Jiġifieri kien hemm nies anke jiena ta' tifel li kont filli jiena kelli ċertu stampa ta' ċertu affarijiet, meta jiena dħalt f'dak l-istorbju bdejt nara persuna pereżempju għajn eħlaw u ħalqu naħa l-oħra ma' weġ ganċ ġoli speakers. Tipo, l-astja. Kif ġabitu da? Kif interpretajta dik għax meta tara minn barra vera mhijiex ħaġa sabiħa, in-nies fuq l-ecstasy huma vera koroħ. Infatti naħseb illum għalhekk anke drogi nbidlu għaliex. Għax soċjalment ma tantx ħatabbi buċek isu cash register. U dik tirrifletti kif naħseb jaħsbu għan-nies illum. Qabel ħadd ma kien jimportaħ kif jidher, ngħidu l-verità. Ġifieri qabel kont mur anke festival biċċa flok jintempesti bżonn u ħriġ. Illum naħseb in-nies joqgħdu attenti iktar kif jidhru, ġifieri llum raġel ħobb imur ġoġim mhux qed ngħid li negattiva far from it, mhux qed ngħid hekk. Imma l-image qabel ma ħsibx li kienet importanti daqs illum. Allura llum persuna mhux saqibla għalek u jidher ikraħ, jippreferi. Taw imma il-kultura tal-ecstasy għadha tipprevali u. Ma le mhux daqshekk. Naqset. Anka sħarix li għamlet il-Caritas u hekk il-Coke splodita u Malta u ġifieri dik hija l-verità. Allura n-nies joqgħdu attenti iktar kif jidhru. Għalhekk qed nara differenza bejn illum u bejn dak iż-żminijiet. Mhux bl-ebda mod qed ngħid qabel kien aħjar jew llum ħażin jew vice versa. Qed ngħid ġifieri l-kultura kif evolvit u nbidlet u n-nies l-istess kif inbidlu. Mela, tlaqna?